Ara morna iż-żar tip propjament mal-iżgħar ta' Soraya u morna naraw daqsxejn x'għandha fil-gwarda roba, araw fiż-ġara. It-tim ta' ħattalik ġejna with a line u ġejna nagħmlu hawnhekk, ġejna id-dar ta' Soraya Queen. Il-ara għax għandna kurzita kbira biex naraw il-gwarda robba ta' Soraya. Min jaf kemm għandha ħwejjeġ, kemm għandha piper, ma naraw fil-fil. Soraya, bonġu! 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 Min fil-ħodu għaraw naħ? Għadni bil-ħaw dan. Grazzi. Min fil-ħodu? Tara kek, inti dejjem hekk daw il-ġewġ ekstra. L-okkażjoni ma tax inti naqra tal-kamera. Kontet ti dar naqra jgħal mistoltu naqra. Isma' għandna għandna kursi ta' kbira biex naraw il-gwardaroba tiegħek. Fil-gwardaroba jgħidu. Mela jiena ħwejġ kemm jgħodu tal-gwardaroba. Kamra. Kamra? Ġiet għandek kamra minn fl-gwardaroba. Ma jgħodu li, xi hu sa tara bajnej. Ħadra barattajta. Ħadrina. Mela, lejn bil-ħan kont. Tara naraw il-gwardaroba. Anzi, il-kamra ta' Soraya Queen. Inżiru jgħar. Ma forsi ma xedet nipruħa. Ma nħiċ edhe, kina xile. Tot l-istalliri forsi. Ma sa xamżun l-forsi, u ma unek. Da kħeħet għal-nejġi, da kħeħet għal-nejġi. Għandek spanjoli, da kħuħet spanjoli. Ma kħeħet kħeħet ta' pajis. Ma għandek xtamal. Ma għuti jgħidlek li għandek ta' kull pajis u għandek xtamal. Da ma jgħidlek kif għedin għaw, li mi għedlek tijaw. Infat. Soraya Maltija. Għaraw ġininkja, id-dubletta. Għadu dan iż-darbun, barċ. Dan iż-darbun huwa parejk. Kollu għadu blin, ma dak kien qabbja splejn. Kien zrispiċċaw sal-punċċa l-innar. Neħu l-flokalmentu, itħana l-prova nara. Xajt il-bin, għatin uħalom wahda, wahda. Importanti li nidarekka. L-iktar kostum favorittija. L-iktar kostum favorittija. Jkun ma kontx l-iktar kostum eżatt. Kienet iktar evening dress għal transvestite competition. Dan huwa il-bejn tal-libta, da praticament jiġi xi ħaġa. Hekk u jinżel jibqa' jinżel tal-art it-tarixa kontx. Biex tgħidu li xi ħaġa naqra ma tħobbx tidher. Għoni ħalem. Għaxe, attenzjoni, fuq. Importanti, u għadak il-lispo. Nkellem u kontri kuk per eżempju naqra ta' trofi. Fifatet naqra ħafna trofi sawnek. Best post, tini post, best character, best evening dress. Isma kon qegħdin naraw il-piper hawnhekk. Ċedha l-libertà ma kellix fejn poġġi, jiġri spiċċajt ma nxorr mal-portieri. Kemm għandek piper? Naħseb xi 45 jew xi 50 wieħed. Dan il-kostum, per eżempju, l-ħar wieħed li għamlitu l-ġimgħa l-oħra, kelli ġifieri xew ta' malajr mal-ajr. Ta' malajr mal-ajr. Ta' malajr mal-ajr. Minn nhar it-tnejn sa per eżempju xi tkellem żgur. Sinibri dan huwa. Dan huwa kostum illi sar ġurnata. Ta' malajr mal-ajr. M'infjax. Għadda l-kostum xie b'dak, ma panċu. Mux wahed il-favorit, jenaj il-verita mux daqsek. Ġenju zaħtu per eżempju għal xie Christmas show. Minni il-mara li t-inspirak fil-kostum, kol da t-idju f-ratu. Naħseb John Collins. Ġadda l-ta' Soraya, mux l-ok ta' xie ritrat taħħa, per eżempju, jew xie okkazjoni, jew xie xena sabiħa ta' Malta, naraw lil. U stessu ġew kollu. Sikur ottar kollu. Ta' mhux għax għadha jinspirawni, per eżempju, qabel noħroġ, kif il-lek tibdew qabel noħroġ, ħarislew qos minn ħunit, ngħidha ma xi ġimgħi ta' Malta. Immaġina mela qiegħed kima tafxin. Isma' Soraya, hemm tixturi nies. Tixtamel jeċedu ma norik xejn iktar, għax turdejt mhux bajt norik, x'tibni norik iktar. Issa ħu paċenzja li kellu norik koreġu lek biżejjed, aqbżu li tnejn il-barra għax irid nipprepara nhar il-ħadd. Bid-darba li timpaxxi l-enġi għaffa mille paxxejn l-aħħar darba. Dik iddikjerat li bħala l-aktar mara kull li nista taħattalik u laqgħod mara tħattalik u li timpaxxi l-ar. Grazzi u ġurnata tajba. Proċet ħafna. Interessanti kif tkun fil-ħodu l-gawn li tilbes oġbitti kollha tlelli. Ma ssegħu mhux il-bar.